Il-morning after pill se tkun tista' tinxtara mingħajr il-preskrizzjoni tat-tabib. Dan ikkonfermatu l-Awtorità tal-Mediċini wara deċiżjoni li kien ħal Kumitat Konġunt tal-Parlament dwar is-saħħa, l-affarijiet soċjali u dak tal-familja. Il-Kumitat Parlamentari kien ikkonkluda li għandha tkun l-Awtorità tal-Mediċini li tiddeċiedi jekk il-morning after pill għandix titħalla tidħol f'Malta u kien sostna li m'għandix tinbieħ mingħajr riċetta tat-tabib. Iżda fl-aħħar ġimgħat kien hemm karba qawwija minn diversi qdiet blajta tagħhom favur id-drittijiet tan-nisa laħqet il-qofol bil-protesta li saret il-ħadd ġewwa il-Belt Valletta. Hemmhekk spikkat lajta ta' bosta nisa li għandhom ikunu huma li ddeċiedu meta huwa żmien li dawn ikollhom it-tfal u l-ebda entità oħra. Fl-aħħar jiem kienu wkoll diversi politiċi li tkellmu dwar il-morning after pill bil-Ministru għad-Drittijiet Ċivili Helena Dalli kienet skjetta u qalet li hija ma taqbilx li l-morning after pill tinxtara bil-preskrizzjoni tat-tabib. Min-naħa l-oħra l-kap tal-Oppożizzjoni kien biddel il-pożizzjoni tiegħu darbtejn f'temp ta' 24 siegħa. Mat-Times of Malta Busuttil kien qal li huwa jaqbel il-morning after pill għandha tinxtara bil-preskrizzjoni tat-tabib. Iżda ftit wara l-kap tal-Oppożizzjoni kien kostret tifittex lill-ġurnal Independent ħalli jbiddel il-pożizzjoni tiegħu dwar il-morning after pill.